Ibrahim Farok Ismail ta' 33 sena miż-Zimbabwe ġie kundannat 16-il xahar ħabs wara li ammetta li f'Novembru li għadda seraq minn żewġ liħwienet bħall-qormi. Fil-qorti nsema kif waqt is-serqiet ir-raġel ikkawża ftit aktar minn €750 fi ħsara fl-ewwel ħanut li seraq fil-waqt li l-ħsara li kkawża fit-tieni każ għadha ma ġietx stabilita. Għaldaqstant il-qorti kkundannatu għal sentenza ta' priġunerija u ordnatlu iħallas id-danni fi ħsara li kkaġuna. Naqset is-sentenza fil-konfront tal-ewwel fenek ta' 36 sena li s-sena li għaddiet instab ħati li ġie l-kelba ssofri bla bżonn u li ma kienx responsabbli tagħha wara li mietet meta waqgħet minn għoli. Il-każ imur lura l-2016 u wara li fl-2021 instab ħati weħel 18-il xahar ħabs sospiżi multa ta' €10,000 u ġie projbit milli jkollu kelb għal 15-il sena. Il-qorti tal-appell ma qablitx li m'hemmx prova li l-kelba ma kienx tal-akkużat, iżda qalet kif ix-xhieda tal-veterinarju m'għandix tittieħed in konsiderazzjoni hekk kif dan ma kienx imqabbad mill-qorti. Għaldaqstant il-qorti tal-appell qablet mal-ewwel qorti u sabet li l-fenek ħati, iżda qalet li l-pjena imposta fuqu mill-ewwel qorti kienet eċċessiva. Għal din ir-raġuni l-imħallef Consuelo Sherry Herrera naqset il-multa għal €2,500 u naqset il-projbizzjoni għal fenek milli jkollu kelb għal 5 snin.